Il-Partit Laburista ddeskriva l-Budget 2026 bħala l-aqwa fl-istorja ta' pajjiżna, waqt li tenna kif dan juri fil-prattika l-valur soċjali tiegħu mhux biss fil-kliem imma permezz ta' miżuri konkreti għall-familji u għall-anzjani. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis wara nofsinhar, indirizzata mill-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay u mis-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paul Agius Galea. It-tnejn li huma enfasizzaw kif minkejja l-pressjonijiet internazzjonali u l-inċertezza ekonomika globali, il-Gvern Malti qed ikompli jinvesti fil-poplu tiegħu. Agius Galea qal li l-budget isaħħaħ aktar il-miżuri eżistenti favur l-anzjani li sejħilhom dawk il-ġenerazzjonijiet li bnew il-pajjiż. Fakkar kif il-pensjonanti se jibbenefikaw minn żieda ta' 10 euro fil-ġimgħa li tolqot lil aktar minn 100,000 persuna u li din hija aktar mid-doppju tal-mekkaniżmu tal-kola. Żied jgħid ukoll li fl-iskema Carer at Home loti se tiżdied minn 8,500 euro għal 9,000 euro fis-sena, filwaqt li t-tariffa tal-Home Help tiżdied minn 9 euro għal 10 euro fis-sija. U wkoll qal kif se jkun hemm bidliet fir-regoli finanzjarji għad-djar tal-anzjani biex koppji li jgħixu fihom flimkien ikollhom aktar flus fil-but bit-tnaqqis fil-kontribuzzjoni. U dan kollu mhux kombinazzjoni. Kull budget huwa test tal-valuri tiegħek. U jekk dan huwa l-każ, 200% li l-Partit Laburista għadda l-eżami bl-onuri. Min-naħa tiegħu, Mackay qal sa minn qabel il-budget kien hemm aspettattiva kbira mill-pubbliku u l-preżentazzjoni tiegħu t-tnejn li għadda kien wieħed li ma ddisappuntax. U fakkar li l-miżuri soċjali kollha jammontaw għal aktar minn 120 miljun euro u dan jirrifletti viżjoni li tpoġġi l-ġid tal-familji u l-persuni vulnerabbli fiċ-ċentru tal-politika. Il-Kap Eżekuttiv Laburista semma kif il-pensjonijiet komplew jiżdiedu għal 11 sena konsekuttiva, b'kontrast ma' żmien meta l-pensjonijiet kienu friżati taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Waqt li jirrefera l-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali u dik affordabbli, inkluż bil-bini ta' 260 akkomodazzjoni, li se jinbiegħu bi prezz li hu 30% inqas minn dak tas-suq, Mackay semma wkoll numru ta' miżuri li jibqgħu priorità ewlenija tal-Gvern Laburista, differenti minn pajjiżi oħrajn. Bħalma kellna daw iż-żiediet kollha, f'liema pajjiż stajt tara illi kellek nuqqas fit-taxxa u mhux żieda fit-taxxa. Kellek inżommu s-sussidji fil-waqt illi ta' daw iż-żiediet kollha fil-pensjonijiet, fil-Children's Allowance, fil-benefiċċji bħal Mawlin Work Benefit u naħseb allura bħala Partit Laburista ma nistgħux ma ngħidux li dan huwa budget soċjali. U ikkonkluda kif il-budget juri kemm il-Gvern Laburista għandu qalb soċjali u jkompli jkun ta' sostenn waqt li jagħti t-tama u l-kuraġġ lill-poplu kollu.